Matul il-Mavio Awards, il-Kaptan Charles Patch tkellem fuq dik li tissejjaħ Low Altitude Economy u għalhekk l-użu ta' drones u air taxis fost affarijiet oħra għal ċertu trasport. Il-ħolma tiegħi li nużaw iktar il-mezzi tal-ajru biex insolvu problemi li għandna fuq il-gżira. Palma qed fil-bidu tal-presentation tiegħi, Malta tikonoxxi l-importanza tal-avjazzjoni esterna li tiġi lejn Malta għaliex allura midinx tagħti l-importanza wkoll biex nużaw l-avjazzjoni għal problemi interni li għandna fil-pajjiż, ġifieri biex titrasporta affarijiet hemm ħafna affarijiet nistgħu nużaw kemm drones, kemm nħarsu l-quddiem anke għall passiġġieri. Il-Mavio Awards irrikonoxxiet il-ħidma ta' 3 persuni fil-qasam tal-avjazzjoni. Il-Kaptan Patrick Kalleja beda din il-karriera 40 sena ilu, pass l-ewwel bħala kedet, ma' żmien laħaq kaptan u anke għamel żmien bħala bdot ewlieni mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Il-Kaptan Kalleja li rebaħ l-Aviator of the Year Award spjegalna x-xogħol qed jagħmel bħalissa. Illum biss qed nagħmel xi ħaġa li hija qalbi ħafna li huwa training ta' piloti. Naħseb naqblu kollha kemm aħna illi wieħed mill-iktar affarijiet importanti fit-training ta' piloti huwa żgur li dawn in-nies jingħataw l-aqwa taħriġ biex ikunu fl-aqwa pożizzjoni li jġorru l-passiġġieri in the safest way possible. Roland Camilleri wkoll ilu jaħdem fis-settur tal-avjazzjoni għal 40 sena, illum jaħdem fid-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili f'Transport Malta u rebbieħ tal-Lifetime Achievement Award. Ferħan ħafna b'dal-award bħala matul is-snin kien hemm ups and downs, kien hemm żminijiet fejn kienu diffiċli, ġifieri anke bħala xogħol, ġifieri kien hemm momenti fejn episodji differenti. On the whole, però kienet very fulfilling għalija, inħoss li l-ġerni tiegħi għadu ma spiċċax baqal iżjed xnati. Rebbieħ ieħor tal-Mavio Awards u Massimo Farrugia li rebaħ il-Leader of the Year Award. Passjoni li bdiet fija minn mindu kontadni żgħir u middejjem xtaqt li nibda karriera fl-avjazzjoni. Meta n-nies isaqsuni x'tagħmel kieku mhux aviation, sinċerament ma nafx kieku x'nagħmel jekk mhux aviation, ġifieri f'ħajti aviation biss naf, ġifieri jekk huwa hobby aviation, jekk huwa xogħol huwa aviation. Massimo Farrugia kompla jgħid li huwa onorat li n-nies fil-qasam tal-avjazzjoni għarfu x-xogħol li qed iwettaq u nnominawh għal dan il-premju.